Ħana għal ċaħġa, l-dolodot jgħidu nisfu għal il-kustjoni u forsi t-tini reazzjoni tijak dwarha. Fuq Facebook qed jgħidu hekk in-nies. Mhux din persuna x'ħaddieħor. Fl-opinjoni tiegħi, il-Ministru Mizzi li ġej minn familja ta' ħaddiema suppost jaf ħaddiem normali kemm ibati biex jaqla 7,000 euro. U għalhekk meta jaf li l-persuna konċernata kienet frustrata u talbet anke skuża fil-qorti, imessu ħafirlu mhux jaċċetta multa daqsa kbira mingħand ħaddiem. Shame on you, Minister. Ir-reazzjoni tiegħek. Mela ħanejdlek, jiena dejjem aċċettajt il-kritika u hekk naċċettajt il-kritika u jiena outspoken ukoll ifrat ma' qatlula. Però jien u l-qorti iddeċidiet jiena ma naċċettax li xi ħadd jgħidli korrott. La tkun korrott, la jien korrott u mhux se nkun korrott. 7,000 euro. Jien mhux qed ħares li 7,000, jien qed nerġa' ngħid jien ma naċċetta ħadd li jgħidli li jien korrott. Fuq is-somma però fuq 7,000 euro. Ma jinteressani dik, kien ġejt interessani li jien laqgħet tkun korrott. Ma jinteressak għax inti l-qorti tlabta biex dal-persuna jgħid il-massimu veru. Jien qed nerġa' ngħidlek. Le veru. Jien ma naċċettax u dik jien li ma naċċettax li xi ħadd jgħid korrott. Jekk inti taċċetta, ħadd taċċaffertu. Ma vera li tlabt il-qorti. Ir-risposta tajtien, irrispondejtek u teġetlek xi raġun. Fuq is-somma veru li tlabt il-qorti biex twaħlu 11,000 euro. Ħu paċenzja, jien nerġa' ngħidlek, jien ma naċċetta l-ħadd illi jgħidli li jien korrott. U għan ġanejdlek, laqat kor, u se ngħidlek, risposta tajtien. Ħu paċenzja, irrispondejtek. Ħu paċenzja. Naħseb li għalek mistoqsija leġittima ħafna u rispondejt. Ħu paċenzja rispondejtek. Veru li tlabt il-qorti biex it-twaħlu 11,000 euro. Isma, irrispondejtek. Irrispondejtek laqat kont korrott, la jien korrott, u laqqas li se nkun korrott. Jien saqsejtek jekk hux vera tlabt il-qorti biex twaħlu 11,000 euro. Jien qed neġetek, jien ma ħalli ħadd jgħid li korrott. Daqshekk, rispondejtek. Li sa ħaġa Ministru, jgħid insaqsik. Jekk hux vera tlabt il-qorti twaħlu l-massimu. Irrispondejtek, ħu paċenzja. Irrispondejtek, nerġa' ngħidlek, irrispondejtek. Imma tifhem il-mistoqsija. Nagħmel lingwa oħra. Ħu paċenzja. Qed tifhem il-mistoqsija. Isma' aħjar tifhem li jiena rispondejtek. Li ma rispondejtix Ministru. Tinsulentax l-intelligenza tiegħi, jien insaqsik. Ħu paċenzja. Il-qorti tlabta biex jieħel il-massimu Ħu paċenzja, ħu paċenzja, nerġa' ngħidlek jien. Aħjar taċċetta din li qed ngħidlek jien li laqgħat kont korrott. La jien korrott u mhux se nkun korrott. U ma naċċetta ħadd li jgħid li jien korrott. Bla jiena ippratikament id-drittieri ma ħalli ħadd jgħid li jien korrott għax m'iniex veru korrott. li tlabt li jieħel il-massimu. Qedlek jien x'inhi ħadd ma jgħidli korrott. Imma veru li tlabt il-qorti. Qedlek ħadd ma jgħidli korrott. Ma mtax wieġibni tagħmel. Wieġibtek, ħu paċenzja rispondejtek. Les. Okay?